you yes. Matul is-sena li għaddiet id-Divizjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni ġabret ma' 16.000 tonnellata skart wara numru tal-menti li rċevit fit taqsima tal-assistenza li klienti li taħdem 24 sija kull-jum. Għabbar dan il-Ministru responsabli mill-qasam tat-Tindif, Clayton Bartolo, faġġornament parlamentari. U li f-sena wahda din it taqsima rċevit aktar 12.000 filment. L-indafa f-pajizna jieb priorita' u għal-daqstant il -e Cleansing and Maintenance Division edha -ta taħdem sabiex nassigaru li konna livelli ola u għahjar Kien għalek kelli ninnutaw li matul is-sena li għaddiet nġabru l-fuq minn 16 l 11 tunnellata ta' skart minn madwar il-pajis kollu. Bekk aktar minn 98% tal-ilment li resq un-nies ġew solvuti b'mod dirett minn din id divizjoni Intant il-Ministru Bartolo semma wkoll is-suċċess ta' proġett pilota mal-Kunsilli Lokali ta' Birkirkara, il-Belt Valletta, iż Iżurri u Marsa Xlok. Proġett pilota li l-antiju huwa li jiġu stabbiliti standards xirqa ta' ndafa blan li jiġi estiż dan is-servizz li l-Kunsilli Lokali oħrajn li turbu l-intervent ta' ndafa minn id divizjoni għat-tindif u l-manutenzjoni. wkoll is-suċċess li qed jinkiseb proġett pilota Sill-lokali fejn bej Ottobru u Diċembru tas-san li inġabru madwar 116 tunnellata skart minn ġottar ta' dawn il-lokali Intant il-Ministru Bartolo enfasizzaw koll l-investiment massiċ li sar f'din id-divizjoni tant importanti għall indafa f'pajizna. Fost l-ohrajn semma l-investiment f'disa sen makkinarju speċjalizzat li arbel l-ramel u jneħħi l-skart iq minn ġafiħ. Dan sar b'investiment ta' kważi kwarta miljon euro bejn klim Molta u l-autorita maltija turizmu li permestjaw il-gvern kompla jħu xsib l-indafa u s-sigurta tal-bajet f'pajizna. Dan sar anka minn ħabbar fat li xur jitolbu aktar impennu hidma minn din id-divizjoni. Fid-dawl ta' dan zdidet anke l-frekwenza tant li sajf li għadda steħġ introdott servizz ġdid fil-bajiet lokali li permess diret żdiet ir-rapidità tat-tindif għal kmini fil wara nofsinhar u anke fil-axija. Il-Ministru Bartolo spjegaw wkoll li sar ħafna aktar investiment inkluż f'seba electric pedestrian sweepers -zoni li din jintużaw f'żoni turistiċi fostom il-Belt Valletta u l-promenad li jibda mill-gżira u jkompli San Ġiljan.